kuluri u annimali. Fil-Inglis m'hemmx maskil, femminil, plural. Eżatt. Allura hija ħafna aktar komuni li t-tfal ħajfmu l-Ingliż aktar mill-Malti. Vera importanti li by 5 years it-tifel jew t-tifla jkun exposed to both languages. Aktar milli jgħid il-ħaġa tajba li ovvjament hija importanti il-pronunciation, aktar li il-tifel jinftiem. Illum fuq kelmet ma' Bambinelli għandna lil Desire li hija studenta tal-Communication Therapy qiegħda fl-ewwel sena. Il-kors tal-Communication Therapy ħajwaslek biex eventwalment tkun speech therapist. Allura ovvjament se nitkellmu fuq l-speech u l-komunikazzjoni ma' tfal. L-ewwel nixtieq ningrazzjak ħafna tal-ilqajt l-istadina tiegħi u tal-li ħataddilna l-informazzjoni li żgur ħafna ġenituri ħajsibuha utli għax il-komunikazzjoni hija xi ħaġa fundamentali li aħna nitkellmu ma' tfal, nisimgħuhom u nifhmuhom. Fl-aħħar mill-aħħar il-komunikazzjoni hija l-qofol tar-relazzjoni ma' tfal tagħna. Ħanibda bl-ewwel mistoqsija mill-ewwel, forsi l-iktar waħda li speċjalment ġenituri għall-ewwel darba jistennew l-ewwel kelma, l-famuża l-ewwel kelma kux mama, kux papa, meta ssir l-ewwel kelma, meta jgħidu għat-tfal? Mela t-tfal sakemm jalqu sena jgħidu aktar babbling milli jgħidu kelma. Once jaqgħu sena u 6 xhur, jibdew jgħidu kelma li hija recognizable. Allura dak so after a few months after jalqu one. Alright, kelma li tkun qed tagħmel sens, ġieli jgħidu mama u jkunu qed jirreferu għalik. Eżatt. Pereżempju jiena niftakar meta l-kbir beda jgħid mamma l-bidu tillaħwad jgħidli. Imma ovvjament ikun jidher li mhux qed jgħidha pereżempju, ma jkunx qed jgħidha f'ħin li fil-verità jkun iridni, dak ikun bebbing il-mamma li jibqgħu sejrin biha. Konsonanti. U ma mbagħad eżatt x'in jgħidu mamma, dadda jkun jafu li mamma mother, dadda father, taf kif għal papa. Eżatt, u matwara sena jibdew kelma li tifhimhom il-kelma anke nies li mhux il-ġenituri jew caregivers li Alright. U naħseb tagħmel sens ukoll li qisu nagħmlu ħafna enfasi fuq il-kelma waqt li qed nagħlmuhom, pereżempju jiena ġieli kont norih peress li ovvjament il-papa kien ikun xogħol, kont norih ritrant ngħidu mama, papa. Konna qed nirrepetija kuljum biex forsi xi darba tidħol u toħroġ minn ġuħalqu. Naħseb tgħin ħafna jiena repetition. Repetition hija vera importanti. Huma aktar milli diffiċli jgħidu l-kelma, diffiċli they understand the concept tal-kelma. Allora once li they understand li mamma hija l-mama, jibdew jużaw aktar frekwenti. Alright, istra żgur ġifieri jużaw il-konsonanti mhix daqshekk diffiċli, iktar li jagħmlu konnotazzjoni tal-kelma mal-oġġett, ġifieri din hija cushion pereżempju. Jibdew jesperimentaw ovvjament għalhekk jibdew bil-konsonanti l-ewwel, u mbagħad once ikollhom jafu x'inhi l-kelma jafu matching u hekk jibdew progress naqra. Żgur. U pereżempju jekk għandna tarbija ta' 6 xhur. Jiena niftakar fiż-żgħir fil-kbir, kont inkellmu ħafna isa baby language tissejjaħ, kont nissimplifika ħafna l-lingwa tiegħi. Iż-żgħir ma tantx ikolli ċans nagħmel hekk ħabba li hemm il-kbir, allura nkellmu iżjed. Kif qed inkellem il-kbir għax ma noqgħodx jisir nagħmel differentiation bejniethom, isni jekk wieħed ninkellmu hekk, l-oħra nkellmu hekk. Tajjeb li nkellmuhom b'din il-baby language jew aħjar tgħinhom jiżviluppaw iktar il-kliem malajr jekk inkellmuhom kif inkellmu pereżempju tifel ta' 3 snin jew tifel ta' 7 snin. Meta jkun għadhom żgħar bħal 6 xhur. Baby language huwa importanti għax ovvjament ħajkunu aktar engage ma' xi qed tgħidu skont it-tonu jekk li qed tuża. U allura ħajkunu aktar engage u jisu excited għal xi qed tgħid, aktar jiffokaw. Ma mbagħad importanti wkoll li mal-baby language jibda ddaħħal naqra kliem serju speċi li jibdew they match li qed jgħid għall-baby language li qed tfisser il-kelma propja u jafu xi tfisser. Alright. Ma' żmien tajjeb li tibda titħallat it-tnejn li huma flimkien biex jibdew ikollhom recognition ta' x'inhi l-kelma. Ġifieri pereżempju jiena nirreferi għal bottle bobo. Dik vera komuni. Ħafna anke milk
bħalib, jibdaw jgħidu l-kelma li tiġihom f'ħalqhom issa. Mhux hekk jew eżempju milki nagħmlu ħażin għax eżempju meta jkunu baby trid il-milki ħej. Flok eżempju trid ħalib għax il-kelma milki tinstema' iktar soft, tinstema' iktar ġentili minn ħalib. Eċitati biex jgħidu milki, taf kif mhux sejja ħalib. Allura tajjeb milki mbagħad jistgħu jekk tuża milki jew bobo, tgħid bobo bottle taf kif tibda huma jgħidu jafu li bobo tfisser bottle. U mat kif taf kif għatlek qabel li jkunu jafu li bobo tfisser bottle, ma' żmien jisom jibdew jifmu jibdew jgħidu bottle. U naħseb iktar ma jikbru iktar nibdew niżaw mbagħad ovvjament il-kelma bottle biex eventually naqtaw il-kelma il-bobo. Ġifieri mbagħad nibdew nirreferu għaliha bħala bottle. Issa bħala lingwa, għax ovvjament eżempju bottle, qedlek milki. Jiena pereżempju persuna li tfal inkellimhom bil-Malti d-dar. Issa ovvjament hemm ċertu kliem li alright hemm ċertu kliem jista' ma jisbaħ bl-Ingliż bħal pereżempju milky. Għalkemm ma nasibx li hija daqshekk grammatikament korretta li tgħidlu trid milky sabiħ. Ovvjament trid ħalib jew trid bobo, ġifieri anke bobo fil-verità għalkemm jew trid bottle, xorta hija kelma Ingliża li qed tintuża f'sentenza Maltija. Namlu tajjeb li nużawha, għax fil-verità li ċertu kliem, eżempju ħalib, il-ħ hija naħseb konsonanta li daqsxejn diffiċli biex it-tfal jgħiduha, għalkemm fil-verità jekk tirrepetiha kuljum, eventwal ħajjgħiduha. Imma pereżempju niftakar l-annimali u l-kuluri kont ħad deċiżjoni li nallimhomlu bl-Ingliż. Issa ovvjament ġieli kont inkun qed nitkellem u ngħid pereżempju ara dak id-dog kemm ħelu ma tantx tistema' tajjeb, imma imbagħad biex tuża l-kelma kelb, imbagħad għandek il-kelba jekk tkun femminili. X'l-aħjar nagħmlu f'dal każ għax faċli tgħid ħatkellem kollox bil-Malti, imma ċertu kliem ma nafx hekk forsi nkunu qed nagħmlu underestimation ta' tfal li ngħid dik tqila għalih. Jew inkella ta' mhix sens li ċertu kliem nibdewhom bl-Ingliż għax huma iżjed faċli imbagħad eventwalment nintroduċuhom mal-Malti. Ovvjament il-lingwa Maltija hija ħafna aktar komplikata mill-Ingliż. Allura fejn kuluri u annimali, fil-Ingliż m'hemmx maskil, femminil, plural. Eżatt. Allura hija ħafna aktar komuni li t-tfal ħajfhmu l-Ingliż aktar mill-Malti. Jew inkella jużaw l-Ingliż aktar korrett milli Ekku. Għax jistgħu jgħidu attusa sabiħ. Jew attus, taf kif jgħidu dejjem il-maskil biss, jew jgħidu l-plural meta mhux plural. Allura l-iktar naħseb aktar hija komuni li jitkellmu l-ewwel bl-Ingliż anke fatt li qaw id-dog. Hija aktar anke aħna għandna vizzju ngħidu. Għandna vizzju. Allura hija aktar komuni li tibda bl-Ingliż u mbagħad tmur għall-Malti ħalli jifhmu li red u aħmar jew mbagħad taf kif tibda bil-maskil u l-femminil għax dawk aktar ma' żmien jibdew anke l-iskola aktar jidħlu fil-grammatika. Eżatt. Allura m'hemm xejn ħażin billi tibda bl-Ingliż għal volja qed titkellem bil-Malti. Imma l-aqwa li tintroduċi il-kelma Maltija wkoll. Jekk tgħid dog, prova ddaħħal il-kelma kelb ukoll fiha. All right. Ġifieri pereżempju mela jiena kont ngħidlu l-annimali bl-Ingliż. U mbagħad eżempju ġieli bħala kotba kont inħallas kemm bl-Ingliż u kemm bil-Malti. Ġifieri jekk jiena naqra l-ktieb tal-Malti dak il-ħin u fil-ktieb qiegħda kelb, jiena nkom inħallija kelb. U mbagħad ħalli wara ngħidlu kelb huwa dog pereżempju. Imma waqt il-ktieb naqraħħa bħala kelb, għax jiena ġieli pereżempju kont ngħid tgħid indawwar ilu dog, ngħidlu nkompli naqra l-ktieb imma l-annimali ndawwarhom kollha bl-Ingliż. Ġifieri aħjar xorta tintroduċihom mal-Malti f'dak il-każ. Is-soltu tfal jagħmlu combination quite quickly. Okay. Għax jekk ikollok l-istampa ngħidlek. Okay. Bl-istampa jifhmu. Issa jekk jafu li dak dog qabel ma jafu li kelb u qed taqra bil-Malti dak kelb, most of the time ngħidlek skont iż-żmien ovvja. Mhux hekk? Jistgħu jifhmu dak kelb, allura ma' żmien jistgħu jibdew jidrawha x'in jaru dak l-istampa, ara l-mama qalet kelb. All right. Taf kif? U ma' żmien kif għadna jagħmlu ma' kelba, kellieb. Allura mhix ħażina, exposure to language hija dejjem xi ħaġa pożittiva. Allura billi tgħid dog kelb laqwa li jaf xi tfisser il-kelma, x'aħna l-iktar ħaġa importanti li
jaf jikkomunika, jaf li understanding. Żgur. Li b'xi mod ħajkomunika issa jekk Eżatt, il-grammar aktar later on hija importanti. Imma mhix xi ħaġa ħażina, imma xi ħaġa li tagħmel aktar focus fuqha li jafu li hemm id-differenza bejn l-Ingliż u Żgur, żgur. Għax ifhem fil-verità kif qed inti l-Ingliż hu iktar faċli u fil-bidu kienet għaddiet li minn moħħi li pereżempju nibdew nagħmluh bl-Ingliż u mbagħad eventwalment jitgħallem il-Malti. Imma kont ħassejt li bħala Malti għandi nibda, speċjalment ovvjament jekk eventwalment skejjel li jitkellmu bl-Ingliż. Allura jisu ħassejt ikollu importanti li jkollu fundament mhux fondazzjoni, il-basics tal-Malti sew. Inti jekk qed taqra ktieb pereżempju u mhux qed jifhem li kelb huwa tgħidlu kelb, ma jaf li dog. Jista' jgħidlek u stess jgħidlek dog. Ġieli kien jagħmilha fil-fatt. Kif? Dog. U fil-fatt hemmhekk naħseb l-iktar li jagħtu każ li jifmu għax u xi jgħidlek dog jaf li dog u tgħidlu kelb. Eżatt. Eżatt. Ma żmien jibda jitgħallem waqgħin ma' żmien ovvjament dejjem kollox ma' żmien jitgħallmu tfal. Jiġifieri tfal fil-verità li jkunu esposti għal iktar minn lingwa waħda. Iva. ħatejna mhux qed inħawduhom, mhux qed ingerfxulhom moħħhom. Għax kien min jgħidlek żel għax ħadd gerfixlu moħħhom. Anzi, up to 5 years, hija vera importanti li tfal, speċjalment aħna li aħna bilingual country. Eżatt. Hija vera importanti li by 5 years it-tifel jew tifla jkun exposed to both languages. Għax, ovvjament hija tista' titgħallem lingwa anke aħna bħala adulti nitgħallmu aktar lingwi wara iż-żmien. Imma up to 5 years l-informazzjoni tinxtorob aktar. U qatt ma kien hemm każi fejn kien hemm language delay għax kun hemm żewġ lingwi in the household jew hekk. Hija importanti ħafna imma li kif qed ngħidu aħna jekk il-ktieb qed tibdaħ bil-Malti, anke l-mistoqsija jekk ħassaqsi x'inhu, dak x'inhu. Ma tridx il-mistoqsija bl-Ingliż tgħid what is it taf kif. Kompli literalment bil-lingwa Maltija. Bħala kliem jekk taf li dak dog u tgħidlu dog u kelb. Imma l-aqwa prova li dejjem jekk titkellem bil-Malti kompli uża l-lingwa Maltija. Ovvjament speċjalment iktar naħseb ma ħanejtek joqorbu lejn 3 snin li ovvjament il-dan. U naħseb anke television, u għazeb jiena television meta jara nu pjaċir iktar meta jara bl-Ingliż, ovvjament bil-Malti ma daqshekk cartoons, imma ngħid tal-inqas li jien qed nesponi ħafna l-Malti, qed ikun esposta l-Ingliż mit-television u għaw cartoons li għandhom Ingliż vera tajjeb, bħal pereżempju naf Peppa Pig jew hekk. U ġifieri kont nagħmel tajjeb pereżempju li jekk qed jara Peppa Pig, kont ngħidu what is Peppa Pig doing? Eżatt. U jiena jgħidli fishing, jew jumping in muddy puddles għax dik tħobb tagħmel di Peppa. Ġifieri jekk qed jaraw pereżempju xi ħaġa bl-Ingliż, nagħmlu tajjeb illi biex anke aħna ovvjament mhux ġast fajnihom fuq quddiem it-television u qegħdin hemm li qed ikun hemm ftit interaction tal-ġenitur mat-tfal waqt li qed jaraw it-television u fl-istess ħin qed nikkomunikaw magħhom u jnejnuhom jiżviluppaw lingwa oħra. Għax hekk ikunu inqas konfużi meta jafu li qed titkellem bl-Ingliż. Anke eżempju jekk għandek fid-dar l-om drat titkellem bil-Malti u l-missier titkellem it-tifel bl-Ingliż. Hija importanti eżempju li fej ovvjament kemm tista' l-om dejjem tibqa' bil-Malti u ma jkollhomx code switching, meta tinbidel il-lingwa. Okay. Jekk qed dejjem tibqa' il-mama bil-Malti, il-mama tibqa' bil-Malti, il-papa bl-Ingliż, il-papa jibqa' bl-Ingliż meta jitkellem it-tfal. All right. Issa pereżempju aħna tnejn kellmuh bil-Malti. Kif qedlek ġieli waqt li nkunu qed naraw xi film hekk ikun bl-Ingliż, insi dak il-ħin ngħid ħankellmuh naq bl-Ingliż it-tifel. Ġieli ngħidlu we're going to talk in English because the movie is in English pereżempju. Dik nkun qed inħawdu ġifieri jew diment li qed tippreparah qabel kif l-aħjar taħdem, jekk niddeċidi li l-lum rrit inkellmu bl-Ingliż biex nipprattikaw bl-Ingliż, nispjegalhom minn filgħodu jew ġast inqum u ngħid naqbad inkellmu bl-Ingliż. Jekk jiena soltu nkellmu bil-Malti. Kollu spjegatura qabel it-tifel. Hija naħseb ħajjifhem aktar anke oġġo moħħu jibqa' jgħid bl-Ingliż. Imma naħseb once jekk ikun jaf li l-mamma titkellem bl-Ingliż eżempju dak il-ħin u jirrispondi bl-Ingliż, diġà jaf il-konsept li pajsat nkellmu bl-Ingliż. Jiena dejjem jisni kif qedlek jekk inkellmu rendi ma xi nkunu qed nagħmlu Peppa Pig, u mbagħad jisni eventually ngħid ħan nipprova naqa' insaqsih xi ħaġa oħra bl-Ingliż. Do you want to eat pereżempju? Di aktar komuni tal-code switching kif qed ngħidu jekk eżempju
pala jekk ngħidu a specific person dejjem jitkellem dera hekk. All right, okay, all right. Jekk inti drajt jew nanna tiġi nanna ma nanna dejjem bl-Ingliż jew nanna dejjem bil-Malti. All right, efhem, le ma dera li. Nanna kif titkellem bil-Ingliż. All right, li jiena dera li pereżempju ħanaqraw ktib bl-Ingliż u mbagħad kif qed inti dak il-ħin nibqa' nsaqsih xi affarijiet bil-Ingliż biex nara li fehem il-ktib. Jiġifieri dara li kultant il-mami tiswiċċja. Ma all right, insat nifhmek, jiġifieri jekk pereżempju l-mami dejjem qaratlu ktib bil-Malti u l-papa dejjem għażel ktib bil-Ingliż, idealment jibqa' hekk. Eżatt. All right. Jidra u għak jisu l-lingwa jaqbadan aktar malajr forsi. Mux dejjem, ovvjament skont il-persuna. Għaxu jkun jaf iktar fej għandu juża, jaf li l-Inglis ħajużaħ mal-papa. Mux jisu jgħid ħatkellimni l-mami jaraf daqqa kif ħawid, vera tamel sens, jisu jkollu iktar clarity. U per eżempju, jekk ikun hemm it-tielet lingwa. Naf, nannit jitkellmu jew xaħat jitkellem bit-Taljan, l-istess, again, mux ħatamel ħsara. Jekk eżempju nannit jitkellmu dejjem bit-Taljan, hija importanti li dejjem meta tiġi nanna jew nanna dejjem tibqgħu dejjem bit-Taljan. Għax hemmhekk, u mbagħad naħseb hemmhekk l-iktar mhux għax qed ngħidu kif għadna aħna up to 5 years, it-tfal l-informazzjoni jxorbuha. All right. Allura, hemmhekk aktar forsi biex aktar milli ħaġa ħażina li tbiddel mhix għax it's language vera komuni aħna l-Maltin nbidlu mill-Ingliż għal-Malti. Ejja, saġit. Eżatt. Isa parti mill-lingwa tagħna tista' tgħid. Eżatt. L-importanti hija just biex kemm jista' jkun ma nħawdux it-tfal. Ħalli jkunhom aktar clarity. Biex ankuma, naħseb meta jikbru jużawha maħjar il-lingwi, mhux jafġu. Jafu impjonanna bit-Taljan mela hemmhekk bit-Taljan. So qabel ma tmur m'hemmx għalfejn spjegatura se jkun jaf. Ma third language fej aktar Maltin aktar t-tnejn mill-tlieta. All right, żgur issa naħseb saret iktar lill-Malti u l-Ingliż. So jafu li bħala two languages forsi jaqbdu aktar malajr jekk milli jkun hemm a third language. U hemm xi milestones fil-language pereżempju naf. Sa sentej jgħidu żewġ kliem flimkien. Ovvjament dan mhumiex xi ħaġa li konkreta, ma jisek x'għandek tistenna sa sentej pereżempju bazza 3 snin. Eżatt, aħna aktar milli kun hemm amount of words li tgħid it-tifel. Aktar eżempju ngħidu by 2 years kif qed inti it-tifel jista' jkollu pereżempju 2 word combination. Affarijiet żgħar. Nice cat. Eżatt. Pereżempju. Eżatt. Allura affarijiet hekk ngħidu eżempju by 2 years huwa tajjeb li forsi ninnutom fit-tfal. Mbagħad ovvjament aktar kemm jibru by 3 years eżempju kemm 3 word combinations. Taf kif mbagħad ovvjament aktar kemm jibru jibdew jidaħluhom flimkien wieħedhom. Żgur għax mbagħad jisom once li jiena notajta fil-kbir jisu once li beda jaqgħat 3 words, mbagħad jisu żid f'daqqa. Eżatt. U kif konna qed ngħidu qabel ukoll il-konsonanti ħajbdew jgħiduhom qabel. Imma at the same time eżempju hemm ħafna phonologically ngħidulhom aħna li l-konsonanti eżempju, fronting hija meta t-tifel jgħid k flok t. T flok k. T flok k, eżatt. Eżatt. Allura dik eżempju għala volja ikollhom ħafna experimentation mal-lingwa, ovvjament dawn l-affarijiet ħajħawduhom jista' jkun mhijiex xi ħaġa ta' barra minn hawn li nridu ninkwetaw fuqha. Imma hemm ukoll mhux milestones hemm by certain ages jkunu ċarawhom pereżempju. Li xie vera komun, eżempju, l-s ta' sans jgħidu għatajjeb, imbagħad meta jgħidu kaws ma jafux jgħidu s. Istra? All right. Safki, allura mhijiex xi ħaġa li ma' żmien ukoll tiġi żviluppata. All right. Jiġifieri pereżempju di jiena l-kbir tiegħi hekk il-k jgħidha t u għandu oħra. Il-f għalkemm waħdu jgħidha x'in jiġi biex jgħidha ġol kelma jgħidha p. Għax ovvjament il-p jiktar faċli tgħid, naħseb waħda mill-ewwel ittri li qal. Ġifieri dik pereżempju sakemm għandi nistenna li jibda jiċċara. Jiena f'eżempju sa 5 years jekk ma jkunx jgħidha ċara mbagħad nirreferu għal speech jew pereżempju sa 4. Sa meta 5 qed ngħidu jibda jerwannu mbagħad. Aħna l-iktar li naraw eżempju kif għadna ħna għaddi tal-konsonanti, melija munix ċerta, imma eżempju, jekk ħanivvinta up to 4 years għadu jgħaddej bija, forsi tidħol aktar
dettal fejn tagħti każ aktar it-tifel biex żgur għax għandna mhix ħaġa li jgħidu tajba aktar bħala l-kors tiegħi aktar milli jgħid il-ħaġa tajba li ovvjament hija importanti il-pronunciation aktar li il-tifel jinftiem. All right. Their needs are taf kif being met. Eżatt. Dik l-iktar ħaġa importanti. Allora once li jisu qed jinftiem u mbagħad nibdew focus għal pronunciation li hija tajba. Orra, ġifieri jekk qed jgħid piex, ħafna minn nies qed jifhmuh. Mhix daqshekk inkwetanti. L-għal meta eżempju qed jgħidha b'tali mod li kważi il-kelma titfarrak u ma tiftihemx. All right. Jien naf eżempju xi jgħid il-kt. Asna, eżempju kangaru. Kważi jgħidha imma eżempju tandaru. Ovvjament ħajkun hemm ma jifhmux. Daw is-soltu jindunaw bihom meta jibdew imorru l-iskola. Eżatt. Għax il-ġenituri s-solt bess li jifhimhom ma jindunax bihom. Eżatt, eżatt, toħodhom for granted tgħidlina nifhmu nafx. Allura once jmorru l-iskola, hemmhekk forsi jibdew jindunaw ħdejjed tfal oħra. Imma as such, unless it's exceeding a certain age li mhux qed jagħmel progress jew tibqa' jista' jkun għax it-tifel ikun komdu jgħidha hekk. Allura importanti li mhux għax ikun komdu, importanti li l-ġenituri u l-caregiver jibqa' jagħmel enfasi fuqha. Tibqa' tirrepetija tajba. Dik xi ħaġa oħra pereżempju dik kont smajta, ġieli eżempju għandna vizzju jekk niftakar eżempju t-tifel ġiraff kien jgħidha ġaff biex jaġġel fil-bidu meta beda jgħidha. U kont rajt għax inħobb nagħmel daw ir-riċerki u hekk li kemm importanti li ma tgħidix kif qed jgħidhaw. Għax hekk qed turih li huwa qed jgħidha tajjeb li tibqa' tirrepetiha ġiraff. Eżatt, ġiraff. Dik importanti għax imbagħad jekk ma tagħmilx enfasis fuqha u mhux se jraħħa ħaġa ħażina li qed jgħid. Anke jekk ġaff, inti tista' tgħidu ġaff ġiraff. Taf kif? Ħalli hu jibda jgħid jibda jara x'qed jagħmel ħażin, jaf li ġaff mhijiex ġiraff, taf kif meta jgħidha u jinduna. Allura jekk il-ġenitur ma jagħmilx enfasis fuqha, ħajjiġi komdu, jibqa' jgħidha fuqha, jew inti jekk tiġġaff flok ġiraff ħajibda mhux se jifhem id-differenza li qed jgħid xi ħaġa ħażina. Alright, ġifieri pereżempju nagħmlu tajba ngħidu ġaff għal ġiraff fettajt pereżempju u mbagħad eżempju jgħidu naiva. Anke jista' jkun jirrepeti warajk. Żgur. Jiġifieri bħala ġenituri meta naraw, ġifieri apparti li ovvjament jekk naraw li forsi l-problema persistiet u ngħidu ħamor one speech li fil-verità mhux ħadd tagħmel ħsara, anzi tgħin tista'. Tajjeb illi meta naraw li hemm xi ħaġa mhux ċara, pereżempju jien naf li jem li l-ħuħa jgħatlu Luke tax il-kien ma jgħidix, jiena għandi nibqa' ngħidlu dak Luke. Forsi xi darba by repetition eżin toħroġlu tajjeb, all right. U mbagħad jekk nara li mhux taħdem. Eżatt, jekk hemm klim bil-pereżempju cat jista' jgħidha. Tipprova u pereżempju kaw ma jgħidix. Eżempju, tista' tibqa' tgħidu Luke cat biex jala l-k. All right, li l-istamel l-istess sound. Għaxna naħseb xi kultant il-konsonanti tkun iktar faċli tgħidha fil-bidu milli f'nofs il-kelma għax naħseb tkun il-ħoss tagħha jinstema' aktar qawwi. Jista' jkun. Allura, eżatt, meta tagħmel xi ħaġa anke fadna jekk tmur speech therapist u l-speech therapist qed tgħidlek eżempju għamel 15 minutes this exercise biex bil-k jibda jgħidha u tik xogħol speċifiku għal da. U importanti li l-ġenitur jobdi u jipprova jagħmel kemm jista' għax fil-verità il-ġenitur iktar li jista' jagħmel progress lit-tifel. Żgur għax di session ta' sija mhux ħajamlu mirakli. Ħadtik tips, ħatosserva t-tifel nimmaġina, tatuna tips. Imma mbagħad. Meta fil-fatt aħna l ħadarba li ngħidu meta l-ġenitur jisu meta twant tabib u jtik il-mediċina. Eżatt. U ħajdlek kollox li tista' tagħmel, imma at the end of the day jisa il-mediċini jisa l-ġenitur. Għax li tagħmel inti huwa dejjem tajjeb u aktar kemm tagħmel repetition, aktar ovvjament ħajdra u tajjeb għat-tfal. U żgur, l-allu ma sar vera ma sarx bit-eżempju ġenut li pereżempju tieħdu għand it-tabib jgħidlek dan għandu l-influenza. U ma tajtux il-mediċina id-dar għax orrej taf li għandu l-influenza imma bqajt fejn kont għax il-mediċina ħatejnu f'dak il-każ fi u hawnhekk il-practice li ħatejn li t-tifel jiżviluppa l-lingwa aħjar. Pat-tabib kif jgħidlek eżempju dieħu 3 darbit kuljum.
Di ħatejdlek x'trid tagħmel u ovvjament bħala ġenitur nafu kemm hija ħajja kemm għandna affarijiet x'tagħmlu. Allura anke affarijiet żgħar, eżempju sejrin sal-mużew bil-karozza. Waqt il-mużew jekk għandu fuq taħdmu fuq colors saraw siġrara green tree. Affarijiet vera żgħar li fil-verità jgħinu. U fil-verità tkun flok eżempju jiena qed tisma' radio tikkomunika ma' tfal għax kif qed inti llum il-ħajja saret super maġla u jiena ġieli jekk ngħid ġieli ngħid eżempju ġieli npoġġi bil-qiegħda ħdieh. U x'għamilt pereżempju llum l-iskola nirreferi xi ħaġa iktar specifika eżempju labtu bil-Play-Doh illum kemm importanti li nikkomunikaw magħhom hekk it-tfal għax tgħin ħafna iktar ukoll għall-lingwax. At the end of the day jekk daġi mill-iskola. U tfajt l-plat fuq li kell, ejju ħana ħaslu, u jisek ma meġ konverzazzjoni, ħajdu miktar naħseb biex eventually jibda jaqat il-sentenzi, għax ovvjament maħniex intuħ dik kif tejda, jisek tiftaħlu l-bibin biex jibda jaqat il-sentenzi u kol biex jikkomunika f'sentenza. Kif ukoll l-iskola, il-teacher għanda one teacher ma klassi sħiħa. Allora l-attenzjoni musa tkun fuq it-tifel specifikament. U aktar l-iskotta jitalmu naħseb fuq il-community, social interactions u hekk ukoll. Allura aktar focusing fuq lingwa u hekk naħseb aktar importanti li l-ġenitur jagħmel enfasi fuqha. Naħseb il-komunikazzjoni hija xi ħaġa li ħatibda il-fundament tagħha ħajibda d-dar, ġifieri importanti li min-naħa tal-ġenituri nagħmlu l-effert tagħna ħalli t-tfal jiżviluppaw il-lingwa tajjeb. Grazzi ħafna Desiree tal-informazzjoni. Żgur li ħajkun ħafna ġenituri li jsibuha utli din, speċjalment ċertu affarijiet li forsi kienu kun question mark imma jien qed nagħmel tajjeb qed nagħmel ħażin. Fil-verità at the end of day l-importanti li nikkomunikaw u li niftehmu u li naslu għal dak li jixtiequ. Exactly. Dak iktar ħaġa importanti. Grazzi ħafna. Grazzi lilek. U grazzi lilkom li segwejtuna.